Ma qatet xejn il-kritika għal mod kif qed isir il-proġett ta' Centrelink u issa kien imiss lill-espert tal-ippjanar u l-ambjent Alfred I. Baldacchino biex joħroġ jagħti ħasla lill-awtoritajiet dwar dan il-pjan xprunat mill-Ministru Ian Borg. Net News għal kummenti tal-ex assistent direttur għal protezzjoni tal-biodiversità fid-Direttorat tal-Protezzjoni tal-Ambjent li elenka numru ta' problemi u qal li proġett ma jsirx b'dan il-mod. Affarijiet bħal dawn jekk iridu jsiru professjonali, mod professjonali. Il-konsultazzjonijiet isiru qabel tittieħed id-deċiżjoni, mhux wara. L-impressjoni illi kien hemm dakinhar tal-approvazzjoni tal-permess kienet illi id-deċiżjoni ġa kienet mewda. Alfred Baldacchino qal il-mod kif irraġunaw l-awtoritajiet hija mentalità ta' inġiniera u ma jeħdux in konsiderazzjoni affarijiet oħra. Din hija mentalità ta' inġinier illi tiġra jaħseb arblu tad-dawl. Jaqlaħħa bħalma jaqla arblu tad-dawl, jaħaffer ħofra u jdaħħal arblu tad-dawl. Tiġra hija xi ħaġa ħajja. Għandek sistema magħha, għandek il-weraq illi qegħdin jagħtu l-ossiġenu u jaqbdu l-karbon dioxide. Għandek l-aspett estetiku illi huma sbieħu ħodor. Għandek l-aspett tad-dell. L-espert fl-ippjanar u l-immaniġjar tal-ambjent qal li minn barra s-siġar hemm ekosistema sħiħa li se tkun qed tinqered. Klas is-siġra taħta jkollha ekosistema. Kollha ekosistema ta' biodiversità li l-Ministru sejħela ħaxix ħażin. Alfred Baldacchino qal li huwa għalhekk li l-era tilfet il-fiduċja tan-nies u flimkien ma' awtoritajiet oħra fallit lil poplu Malti. Hawn iktar nuqqas tal-era u għax l-era tilfet il-fiduċja tan-nies, in-nies mhux dawk in-nies li torjhom ċirku. Tgħidilhom li hu kwadruċja x'pulek, jekk tara n-nies li kien hemm nhar il-ħadd minn kull livell ta' edukazzjoni. Kollha jifhmu jaraw dawn l-affarijiet u kollu martati falliment tal-era tal-infrastrutture Malta u tal-Planning Authority. Għax kieku dawn l-affarijiet jieħduhom in konsiderazzjoni, kien hemm alternattivi oħra x'jistgħu jagħmlu dawk il-flus. L-espert fl-ippjanar minn barra dan kollu wera wkoll id-dubji tiegħu dwar ir-riżultat ħari fuq it-traffiku u saħaq li dan se joħloq bottleneck fiż-żona ta' taħt is-saqajja. Traffiku, il-flow ta' traffiku sa jiżdied il-volum tiegħu fir-roundabout ta' taħt is-saqajja. Nixtieq narhom telajn is-saqajja ħilbin. L-espert ambjentali fi blog post tiegħu jistaqsi: jista' xi ħadd b'kuxjenza vera nazzjonali, soċjali u ambjentali u mingħajr influenza politika jingħata tort li jitlef kull fidi fl-Awtorità tal-Ambjent u Riżorsi? Kristina Majra, Net News.